Waqt laqa mal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Forum Unions Maltin esprima it-tħassib tiegħu dwar diversi temi bħal prekarjat, in-nuqqas ta' pilloli, in-nuqqas ta' flessibilità, il-burokrazija u l-mod kif qed jitmexxa ċ-ċivili. Il-President tal-Forum, Paul Patch, semma il-problema ta' nuqqas ta' impjiegi u l-isfida li għandu pajjiżna minħabba d-deficit. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li ħafna mit-temi msemmija qegħdin fuq l-aġenda tal-Gvern. Sostna li l-ekonomija Maltija ħad tkompli tikber u jkun hemm irpirjal. Dwar it-turiżmu, Joseph Muscat qal li f'Awwissu pajjiżna irnexxielu jattira aktar turisti lejn Malta. Żied jgħid li l-Gvern Malti qed jimpenja ruħu biex ikabbar l-ekonomija u l-indikazzjonijiet huma pożittivi waqt li wieħed li d-deficit se jkompli nieżel għal taħt it-3%. Dwar ix-xogħol u s-saħħa, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern ħajara kif ħajkompli jindirizza il-problema tal-prekarjat u ħajindirizza l-problema tal-mediċina bil-prinċipju ta' saħħa b'xejn għal kulħadd. Issemma wkoll il-ftehim li sar dwar ix-xiri taż-żejt mal-Libja. Ħabbar li r-rata li bih se jinxtara ż-żejt se tkun waħda favorevoli. Il-Prim Ministru Joseph Muscat semma l-irwol tal-Kummissjoni għas-Servizzi Pubbliċi li għandu jiġi eżaminat b'mod kostituzzjonali ħalli jkun hemm aktar effiċjenza. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Ministri Carmenu Vella, il-Ministru Evarist Bartolo, Helena Dalli u Godfrey Farrugia.